Bħal kull sena eluf ta' persuni minn tfal, adulti u anki anzjani ipparteċipaw fil-pellegrinaġġ tal-muturi u r-roti fġieħ il-Madonna tal-Grazzja. Il-pellegrinaġġ tar-roti telaq mir-Rabat waqt li tal-muturi telaq mill-Mosta Brotta kemm xejn itwal biex imbagħad iltaqgħu l-Fgura u daħlu kważi fl-istess ħin f'Ħażabbar wara inkwatru tal-Madonna bid-daqq tal-Ave Marija fl-isfond. Tkellimna ma' qatt ta' ċiklisti. Il-koll qalu li l-esperjenza kienet waħda pożittiva ferm. Alright, kull sena nagħmilha jiena. Esperjenza sabiħa li tmur taqdef naqqa naqas attività fisika wkoll fl-istess ħin. Tal-ġen, ġabitna għanejnu. Minkejja li temp f'Settembru jista' jkun ta' sfida, iċ-ċiklisti li tkellimna magħhom qalu li jibqgħu jagħmlu dan il-pellegrinaġġ is-sena wara l-oħra. Tisa tradizzjoni barra minn hekk devozzjoni lil Madonna. Diffiċli kienet illum. Ifhimni, it-temp kien tajjeb naħseb kull diffiċli għax ikun hawn ħafna roti. Ħames darba, 5 sena. Għalfejn twassal li tagħmilha di sena wara l-oħra. Għax isek la tmur darba mbagħad isek tibqa' konti terġa' tmur. U dik kif kien diffiċli bħala rotta? Le, mhux daqshekk, iktar għax inkunu pakjati. Isek qed tagħmel ġieħ il-pajjiżek u fil-sens jiena b'żabbari. U għalfejn twassal li tagħmilha sena wara l-oħra. Kif qedlek, ringrazzjament tal-Madonna, speċi ta' ħaġek, u li tagħtek sena tajba u l-Madonna. Iltqajna wkoll ma' ċiklist anzjan li l-pellegrinaġġ ta' din is-sena immarka il-45 darba li jagħmel din l-isfida. Kemm lek tagħmilha din l-esperjenza inti? 45 sena. Għalfejn twassal li tagħmilha sena? Għax da pajjiżi u ħobba ħafna. Xi sfidi ssib titrenja li għaddi sena wara l-oħra? Le, ma nitrenjax ta' nimpejka mija nnifsi. Biex għal sena oħra, bl-entużjażmu ta' eluf fuq żewġ roti, iġġedded din it-tradizzjoni Marjana li aktar minn kollox hija turija ċara ta' devozzjoni reliġjuża u mħabba lejn id-drawiet u tradizzjonijiet ta' pajjiżna.